Kulħadd jaf li aħna l-Maltin inħobbu żaqna u x'inhi ikla tajba mingħajr id-deżerta. Fir-rokna li jmiss se nħarsu lejn kliem marbut mal-ħelu u kif dan ir-reġistru jvarja minn djalett għal ieħor. Il-lingwistika Maltija hija l-qalba ħafna, apparti minn hekk jaffaxxinawni djaletti u l-aċċenti u għalija kienet xi ħaġa naturali li nirriċerka dan il-qasam. Bl-għajnuna tat-tutur tiegħi Dr. Michael Spanjol għażilna l-qasam lessikali tal-ħelu u bl-għajnuna tal-professur Albert Borch ġie magħruf li fl-1995 is-Sinjorina Josette Rapa mill-Gżira Wċija kienet ukoll sħarġet dan it-tip ta' qasam. Minħabba li l-studju tiegħi kien kontinwazzjoni għal dak li għamlet is-Sinjorina Josette Rapa, kien kruċjali ħafna li l-lista ta' termini użat Rapa kemm issa jkun u fejn kien possibbli użajt l-istess lista ta' termini għar-riċerka tiegħi. Sabiex tinkiseb l-informazzjoni, ġie użat il-metodu tal-viżiv jew kif magħruf aħjar bħala in-naming question. Ġew intervistati 90 persuna li l-età tagħhom kienet varja bejn 18 u l-25 sena u t-tieni grupp kienu dawk minn 60 sena l fuq. Uħud mir-rispondenti użaw termini komposti bħal ngħidu aħna sponge cake, għat-terminu bambolina, aġina frolla, għat-terminu brioche u ħelu ċangatura, għat-terminu karamelli. Kienu bosta dawk ukoll li jużaw termini missufa mill-lingwa barranija bħal pereżempju cookie, cupcake u Turkish delight. Iktar minn 20 sena ilu, Rapa kienet diġà innotat li l-anzjani kienu qed jisselfu kliem mill-lingwa Ingliża, kwart minnhom minflok irrispondew bit-terminu pasta tal-krema użaw it-terminu bl-Ingliż eclair. Uħud mir-rispondenti minflok użaw varjanti partikolari, iktar preferew li jiddeskrivu dak li qed iraw qudiemhom, bħal pereżempju ħelu ta' souvenirs għat-terminu perlini, biskuttini tal-ostja taħt u kulur għat-terminu granita. Fost il-varjanti li semmew ir-rispondenti żwieten kien hemm ġelat tal-imbut għat-terminu cornet, krostantina jew torta msalba għat-terminu torta tal-ġamm, sok ta' ċikkulata għat-terminu Christmas log u karamelli tal-ħabbeżis għat-terminu karamelli tal-ħarrub. Fatt interessanti hu li dawn it-termini la nstabu fid-dizzjonar ta' Akwilina kif ukoll lanqas f'dak ta' Seraċina Onglott. Dawk Kawċin semmew varjanti bħal ngħidu aħna pasta tal-borra għat-terminu bambolina, fettul għat-terminu biskuttell, mortadella ta' ċikkulata għat-terminu Christmas log, makkarell għat-terminu ġelat tal-kornet, baqta jew ptir għat-terminu krema u torta ċangjuta għat-terminu torta tal-ġamm. Fir-riċerka tiegħi ġie stabbilit li 59 varjant kienu komuni bejn iż-żejtuni u l-awċi. 454 kienu ġodda għaż-żejtun biss, filwaqt li 200 oħra kienu ġodda għal-għawdeġ biss. Il-Sinna jixtieq jirringrazzja lill-Kunsill Nazzjonali tal-Ilsien Malti, lid-Dipartiment tal-Malti fil-Fakultà tal-Arti l-Università, lill-Ministeru għall-Edukazzjoni u x-Xogħol u lill-Aġenzija Nazzjonali tal-Litteriżmu.